kemm nixtieq li ninvistak u Ġesu sagramentat fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfukx biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Imma lix qalb waħda tajtni kollha lilek ir-ritna tiegħek bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu qatla tinsini fi diwtama kattar fija bin-nar ta' mħabbtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi xerri dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fehma l-bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Fil-ħlewa ta' min
l-innu s-salmi edin paġna 53, 53, il-ħamis tal-ewwel ġimgħa. Page 53. Numu bil-wifqa. O Allah, eja ehli jisni, mulej fi teċenni, gloria lil-missiru lil-liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu is-sawdejja u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja. Tila xemx f'nirin ta' ħmura. Skużani, mhux dam tal. Page 57. Alla l-qawwi kif il-ħlejja tnislu b'kelmtek fih dal-ilma, int qassamtom xi ħut fl-ajru, iżda oħrajn fl-imwieġ ħallejthom. Tajt lil dawn ix-xmajjar l-ibħra, ma smewit lil dawk xerritu, biex sew fuq sew taħt jiżedu, għalkemm jafu bidu wieħed. Nitolbuk mulej biex aħna li bil-mewx tad-dem tnaddafna, ma naqgħux fit-tajn tal-ħtija, ma nerfgħux tal-mewt it-toqol. Tħalli nibidnu b'nitafġu, jew nintrefgħu bina nfusna, biex nasiru frak quddiemek, lanqas nieħdu xi tiżbita. Isma' talbna missier twajjeb, u int waħdini tiegħu daqsu, li ta' dejjem isal tnatkom ma l-Ispirtu faraġ tagħna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Jien sejjaħtlek u int fejjaqtni mulej, infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax irfajtni u ma ferraċ li dewwa tiegħi bija. Mulej Alla tiegħi, jien sejjaħtlek u int fejjaqtni. Mulej tellajt li mill-mewt ir-ruħi listni minn dawk li niżlu fil-ħofra. Għannu lil mulej ħbieb tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu. Għax ftit iddum is-saħna tiegħu iżda omur sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi għajat ta' ferħ. Mela jienet fl-aħjar tiegħi, żgur li qatt ma niċċaqlaq. Mulej bil-pjaċir tiegħek fuq muntanja qawwija qedni. Imbagħad ħbejt wiċċek minni u jien tħawwat tal-kollox. Lilek sejjaħt mulej, lil Sidi tlabt il-ħniena. Xtieħu int jekk inkun mejjed, jekk jiena ninżel fil-qabar. Sej faħrek forsi jitrab, sej xandar il-fedeltà tiegħek. Ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt li fis-sfin l-għali tiegħi, neżżajtni minn niked bil-ferħ ħażintni. Għalhekk ruħi tannilek bla qiegħda, mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' l dejjem ta' dejjem amen. Ngħidu l-antifna ta' żmien il-għid li qiegħda fil-bidu tas-sal. Inti bdilt li ferħ l-għali tiegħi. Alleluja. Aħna tħabbibna ma' Alla bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu. Alleluja. Ħin il-bniedem li ħtietu maħfura li għandu widnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li ebda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda erf qalbu. Jien bqajt siket u infena ġismi, jiena u nokrob il-jum kollu. Għax lejlu nar it-toqol ta' jibdek fuqi, saħt infniet bħal bisħana tas-sajf. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jienet quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u inti ħfirt li l-ħażen ta' dnubi. Għalhekk kull minu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niked,
jekk ifuru l-mijiet kotrana li qatt ma jilħqu. Inti kenna għalija mit-taħbit tħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Nagħlemek u nurik it-triq li għandek tieħu, inwissik u nżomm għajnejja fuqek. Kunux bla sens bħażiem il-wilbal li bil-ġim wirridni trażżanhom biex jirnexxilek tiġbidhom lejk. Ħafna huma dbatijiet tal-ħżiena, iżda min jittama fil-mulej jitħaddan bil-ħniena. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej, għajtu bil-ferħ intom il-kol ta' qalbkom safja. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ngħidu l-antifna li qiegħda ta' żmien il-Għid. Aħna tħabbibna ma' Alla bis-saħħa tal-mewt ta' Ibnu. Alleluja. Minu bħalek fost il-qawwija mulej, minu bħalek kbir fil-qdusija. Alleluja. Nizzuk ħajr mulej, Alla li tista' kollox li jintu li kont, tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Lill-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn ma użew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Minu bħalek fost il-qawwija mulej, minu bħalek kbir fil-qdusija. Alleluja. Lezzjoni qasira mill-ewwel ittra ta' Petru. Ifirħu wkoll jekk issa għal ftit żmien ieħor jekk kienx ngħaddu minn nikel ta' ħafna provi. Hekk is-sinċerità tal-fidi tagħkom li tiswa wis aktar mid-deb ipprovat bin-nar u li jintemm tgħaddi mill-prova u fl-aħħar ikun jistħoq ilha it-tifħir u l-glorja u l-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Intom li ma rajtux, imma tħobbuh waqt li issa temmu fih għalkemm ma tarawx, tifirħu b'fett u ma jitfissirx u ma jitqix u hekk tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom, is-salvazzjoni tal-ulkom. Bil-wifqa. Il-mulej temana b'qamh mill-aħjar. Alleluja, alleluja. Il-mulej temana b'qamh mill-aħjar. Alleluja, alleluja. Xebbana blasel mill-blat. Alleluja, alleluja. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Il-mulej temana b'qamh mill-aħjar. Alleluja, alleluja. Il-mulej niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin. Il-klim tal-Magnificat qiegħed paġna 12. Żommu bookmark paġna 61. Ru jitfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ fall-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħtajne fuċċu kont tal-qaddija tiegħu, iva minn issa l-qudiem kun nisa li jibda jsejjaħli ħinija. Għax is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu li sem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla iċkejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawiet lill-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben
u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien il-mulej nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u Alla jiċkejknin. Alleluja. Alla u l-għajnuna tagħna, it-tama kollha tagħna qiegħda fih. Infaħru u b'qima kbira ngħidulu mulej ħares lejn ulidek. Mulej ħares lejn ulidek. Mulej Alla tagħna, inti għamilt patt għal dejjem mal-poplu tiegħek. Għatina l-grazzja li niftakru dejjem fl-emejjel kbar tiegħek. Mulej ħares lejn ulidek. Għamel is-saċerdoti kollha tiegħek ikunu perfetti fl-imħabba. Żomm il-fidili tiegħek dejjem mawda l-koll fi spiritu wieħed bir-rabta taslim. Mulej ħares lejn ulidek. Kun fostna biex is-soċjetà tal-bnedmin fuq l-art nibnuha flimkien miegħek. Tħallix li aħna l-bennejja nkunu tħabatna għal xejn. Mulej ħares lejn ulidek. Ibgħat ħafna ħaddiema għal sat tiegħek, wassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha biex ikabru ismek. Mulej ħares lejn ulidek. Ilqa lil-qrabatna u l-benefatturi tagħna mejtin fost il-qaddisin tiegħek. Għatina li ngħixu bil-qdusija biex nistgħu nissieħbu magħhom. Mulej ħares lejn ulidek. Jew nippreżentaw it-talbit tagħna quddiem il-mulej preżenti hawn fl-Ewkaristija. Għadi hija l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Mejju, xahar dedikat lill-Madonna, xahar li fih il-Papa Franġisku qiegħed iħeġġiġna kontinwament biex nerfgħu it-talb ħerqan lejja biex tiddefendina quddiem Alla u teħlisna minn dan il-flagell qed jaħkem lid-dinja. Filwaqt li nirringrazzjawha illi pajjiżna għalkemm kellha wkoll il-parti tagħha fil-vittmi ta' din il-pandemija ġiet meħlusa mill-perikli l-kbar u mill-mart il-kbejr. Ma jistax ma jiġux moħħna bħalissa il-pajjiżi l-kbar li għaddej minn tiġrbi il-pajjiżi tal-Afrika, il-pajjiż tal-Indja. Tant nies illi bħalna umani jibku it-telfin ta' xi ħadd ta' żejs għalihom. Filwaqt illi niftakru f'dawn ħutna u npoġġuhom fit-talb tagħna lill-Verġni Marija nitolbuha wkoll biex li nattina l-grazzja tal-konverżjoni, biex narfu x-xejn tad-dinja ta' madwarna, biex nkunu umli, nkunu żgħar, npoġġu li nafusna fis-servizz tal-qadi tal-oħrajn, qadi fl-imħabba. Kif kienet ma li rċivit l-aħbar tal-Anġlu telqet tħaffef jidinna l-Vanġelu, l-Evanġelista tħaffef l-enloljiet ta' Ġuda biex hemm tagħti l-imħabba u l-qadej, is-servizz ta' qadej lill-Eliżabetta. Ejja aħna niskopru dan id-don sabiħ li nkunu għaddejja tal-oħrajn. Ejja nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna l-nubitna, bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la dannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla inti qiegħed tidwar fis-sema biex idawlu l-lejl, u wara jidlam tferraħ kull imkien bid-dija tax-xemx għamel li ma niltaqgħu ma jebda tfixkil tax-xitan f'dan il-lejl li ġej fuqna biex għada ma sbieħ il-jum niġu quddiemek u jroddulek il-ħajr tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla
mek jgħix wisalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Inrotu. Dan għal-mister arku bdejna ejjew mela naduraw u diriti ġodda surit għadma jispiċaw bitwenni ġolbna nħossu dak li sensi lejaraw li l-Missier radu liber għalbna kolla kull tifti lejhom għadbet rikta qalbna imħabitna fuq it-tin li l-Ispirtu li ġej minnu ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallettilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina, nitolbu li nqimu l-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikom imbirek Alla, imbirek l-isem maqdes tiegħu, imbirek però Alla veru brid, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqassa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimo Sakrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu. Konċezzjoni ta' imbirek it-tlow glorjuż ta' fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Mo, imbirek San Giuseppe Barros Kastissimo tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisi. Faru l-mulej intom ġunus kollha sepp Malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, Omm Alla, Omm Alla, itlob għalina midinbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal benefattur ta' dil-Knisja ħajjunu mejtin, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama hekk fl-ard. Sema lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-sliem. Il-lejla tajba l-kulħadd. Risa il-lejl mulejja